Julian Borg beda uffiċjalment il-ħidma tiegħu bħala sindku ta' Siġġiewi dan kif matul dawn l-aħħar ġranet kompla l-proċess fejn qed jieħdu l-ħatrit tagħhom kemm is-sindki kif ukoll il-viċi sindki fil-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. L-erba' filgħaxija saret l-ewwel laqgħa tal-Kunsill li ġie elett fis-Siġġiewi u għal din l-okkażjoni kien preżenti s-sindku ta' Bari, Vito Lecchese. Dan għaliex is-Siġġiewi bħala belt għandha ġemellaġġ ma' Bari fl-Italja. Ir-rabta bejn dawn iż-żewġ lokalitajiet hija bla dubju San Nikola, patrun kemm ta' Bari kif ukoll tas-Siġġiewi. Il-ġemellaġġ kien iffirmat f'isem il-lokalità s-sena li għaddiet mal-eks sindku u issa MP Taljan Antonio De Caro. Dan il-ġemellaġġ joffri kooperazzjoni bejn iż-żewġ lokalitajiet u ssarraf f'inizjattivi li jibbenefikaw minnhom l-għaqdiet u anke residenti tas-Siġġiewi u ta' Bari. Intant fl-istess seduta tal-Kunsill Ryan Kakija ħal ġurament bħala viċi sindku tas-Siġġiewi.